Iffirmat ftehim kollettiv ġdid għal mużiċisti tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Ftehim pożittiv ferm fosthom għaliex joffri ħlas ferm aħjar kif sostna iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali Sigmund Mifsud li fakkar kif wieħed irid japprezza li dawn il-mużiċisti full-time li jgħoddu ma' 60 huma professjonisti. Bla dubju, il-pagi ma kienux qed jirriflettu il-professjonalità tal-mużiċist lokali. U b'saħħa ta' dan il-kollettiv li għamilna, naħseb qed nagħtu identità iktar xierqa lill-mużiċisti tagħna biex iktar ukoll inkomplu nħajru iktar żgħażagħ biex jaspiraw li jkunu l-mużiċisti tal-futur tagħna. Iċ-Chairman Eżekuttiv sostna li dan il-ftehim kollettiv huwa pass il quddiem biex aktar żgħażagħ Maltin iħarsu lejn karriera mużikali fl-Orkestra Filarmonika, fejn issa jeħtieġ tissaħħaħ l-istruttura tal-orkestra u jkun hemm investiment ikbar fl-Akkademja tal-Orkestra Filarmonika. Huwa qal li l-orkestra għandha dik li sejjaħ bħala problema pożittiva, jiġifieri li mhux tlaħħaq mad-domanda kbira li għandha. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici spjega kif il-ftehim jinkludi wkoll kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar fosthom klawżoli li jħeġġu lill-mużiċisti biex jieħdu sehem f'inizjattivi lil hinn mill-orkestra, speċjalment fejn hemm ċans ta' rappreżentazzjoni Maltija fi proġetti individwali. Spjega kif l-orkestra qed ittella iktar minn 60 avveniment kull sena u qed ikollha aktar viżibbiltà kemm f'Malta kif ukoll barra mixtutna. Għaldaqstant il-ftehim kollettiv qed jaraf ir-realtà ta' orkestra li qed tinbidel, tikber u tissaħħaħ u joffri inċentivi biex din tkompli tiġbed leha mużiċisti ta' kalibru, inkluż iktar mużiċisti żgħażagħ Maltin. Dan fis-settur tal-arti u l-kultura li kull ma jmur qed jikber u joffri opportunitajiet ta' karriri fejn talab l-għajnuna tal-professjonisti tal-Orkestra Filarmonika biex jagħtu appoġġ fil-komunitajiet sabiex iktar tfal u żgħażagħ iħarsu lejn futur mużikali professjonali.